Nitfa' Kultura huwa miġjub lilkom mill-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti, blajnuna tal-Midlesea, membru tal-Mapfre Group. Radio Malta jippreżenta Nitfa' Kultura flimkien ma' Fredrik Zammit. Naqsamija kollha ta' Radio Malta l-edizzjoni oħra tal-programm Nitfa' Kultura. Qegħdin noqorbu żmien il-Karneval u bl-Aqda tal-Malti qed tħejji festin tal-Karneval biex nitkellmu aktar fit-tettal, titħaq bit-bissima bħal dejjem. Lien, Nsellimlek, Fredrik, grazzi ħafna. Ilna ma niltaqgħu, però kif daħlet l-Aqda tal-Malti mal-Karneval, Perlini? Ħankunu naqra żaqqiqa dal-Karneval. Sibna li nagħmlu hekk attività ftit differenti mis-soltu kif taf tajjeb u immaġina li jafu anke semmija. L-Aqda tipprova tvarja fl-attivitajiet li tagħmel, daqqa tagħmel seminars, daqqa tagħmel taħdidiet mal-kbar, mat-tfal. U d-darba ħsibna hekk li nagħmlu xi ħaġa aktar ta' gost, imma fl-istess waqt hija parti wkoll mit-tradizzjoni tagħna speċi l-Karnival u allura ħsibna li niċċelebraw b'dan il-mod. Ekku, hija xi ħaġa miftuħa għal kulħadd. Ekku, nħaġġu ħafna lill-istudenti qabel xejn milli attendu fil-faddinija kollaborazzjoni bejn 4 entitajiet fl-Università ġifier il-KSU, il-Kunsill Studenti Universitarji l-Aqda tal-Malti, l-Insight u il-Mast. Imma miftuħa għal pubbliku ġenerali, ġifieri nħeġġu ħafna n-nies illi jiġu. U fil-fatt il-festin ħajkun isu maqsum fit-tnej biex ngħidu hekk. L-ewwel sija nistiednu tfal li jiġu, fil-fatt ħajkolna anki tfal mill-istitut li ħsibna li nferħuhom ftit ukoll. U fit-tieni sija biex ngħidu hekk ħatkun iktar għall-kbar. Ġejja l-Arċilla. Iva, nkunu naqgħu qarbin fit-tieni sija. L-Arċilla ma' Treverzara u xek. Ekku. Se tinqara parti mill-Arċilla, fil-fatt anke nirringrazzjaw lill-Akkademja li tatna l-permess speċi li naqraw il-Treverzara li għaddilna wkoll. U se tinqara minn żewġ atturi, Stefan Karwana u Antonella Mifsud biex anke jkollna toma ta' xi ħaġa tradizzjonali tal-Karnival speċi waqt dan il-festin ikollha laqta aktar Maltija. Ekku, il-fażi tal-kbar mit-8 l-qudiem kemm ħaddum għaddejja? Madwar sija u nofs. U tajjeb ngħidu hekk matul il-festin kollu jiġifieri kemm il-parti ta' tfal u anki tal-kbar speċi se jkun hemm ikel għal kulħadd u xorb u anki lob, jiġifieri il-Mast pereżempju għat-tfal qed jorganizzaw lob, jiġifieri jekk jiġu hemmhekk se jkollhom ħin iddedikat għalihom speċi fejn mhux biss jieklu jisfnu imma anki jinteraġixxu flimkien. Ekku, il-Arċilla qed toħloq interess dal-aħħar snin. Iva. Ftit ta' snin ilu issa reġgħet ħadet il-ħajja fil-fatt jekk m'iniex sejra żball kienet l-Akkademja li reġgħet tal-Malti li reġgħet tal-ħajja speċi. Sentej wara xulxin jekk m'iniex sejra żball ukoll kitibha Trevor, fil-fatt dis-sena hemm Arċilla oħra li kitibha Emanuel. Aħna ħanaqbdu dik ta' Treverzara li kienet niżlet għasel biex ngħidu hekk mal-pubbliku se nerġgħu nagħtu toma tagħha biex ngħidu hekk. U ħatibqa' l-istess waħda jew hemm xi tibdil fiha? Le, se tkun l-istess waħda, imma sabiħ illi anki forsi minn ma kellux iċ-ċans illi jismaħħa fis-snin illi għaddew, jiġi hemmhekk kif edna se jkollna atturi li jaqrawha ġifieri ħajatu għall-ħajja huma wkoll imbagħad imma jkomplu jgawdu il-festin. Anki mużika differenti għad-data tal-Karnival. Jekk ngħidu jiġu hemmhekk imma fejn ħajjiġu. Sewwa, ekku. Mela. Se tkun nhar id-9 ta' Frar, mela mis-7 sa 8 bej wieħed u ieħor sewwa l-festin għat-tfal, ġifieri nistiednu lil kulħadd bit-tfal huma tal-ima eta huma biex jiġu hemmhekk, ħanejdu fejn ukoll u t-tieni sija isu mit-8 l-qudiem bej wieħed u ieħor sewwa jistgħu jiġu l-kbar kollha interessati li jinaqdu magħna. Se nkunu qegħdin ġewwa l-Common Room l-Università, ġifieri dar l-istudent fejn il-kantin bej wieħed u ieħor. Jekk jiġu hemmhekk isibuna min ikollu xi diffikultà anke jibgħatilna email. Irid jibbukja qabel jew jaqbad u jiġi? M'hemmx għalfejn, bissem l-attività fuq Facebook ġifieri jekk ifittxu l-isem tal-attività li jisimha Maskarat Tini Perlina. li parti wkoll minn taqbila bil-Malti. Jekk ifittxu l-attività fuq Facebook jistgħu anki jimmarkaw illi se jattendu biex hekk anki jkollna idea tan-nies illi se jkunu qegħdin jattendu.
Ekwa, li jen malajr għal min jixċi iktar informazzjoni dwar laqda jkollkom ħafna affarijiet, attivitajiet is-sena kollha, xiru tagħmel. Tajjeb, jistgħu iseguna fuq Facebook billi fitxu Għaqda tal-Malti, għandna wkoll is-sit li jiġi aġġornat minn żmien għal żmien www.aqdatalmalti.org u anki jistgħu jibatulna email fuq aqdatalmalti@gmail.com. Li jen grazzi ħafna tal-li konti għadama, għad pjaċir erġa' fejtek wara da żmien kollu. L-istess. U ovvjament nistennew lilek jew xi ħadd ieħor minn li ġejja l-aktar attivitajiet. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. U bekk ġejna fit-tmiem edizzjoni oħra tal-programm Nitfa' Kultura, l-appuntamenti għal magħkom huwa proprju għal fl-istess ħin jiena Fredrik Zammit. Jien salmilkom. Smajtu Nitfa' Kultura, ippreżentat minn Fredrik Zammit. Nitfa' Kultura ġie miġjub lilkom mill-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti, blajnuna tal-Midilsi, membru tal-Mafre Group.